L-odwa tajba eżis telespettaturi, dawk kollha minnkom illi qegħdin jisimgħuna permezz tar-radju u lilkom illi qegħdin isegwuna permezz tal-mezzi soċjali u nagħti l-odwa tajba lilek Prim Ministru. L-odwa tajba Pablo nsellem lil kull min qed isegwina. Qabel nibdew niddiskutu llum Prim Ministru xtaqt illi naraw flimkien dan il-filmat qasir u għandi xi mistoqsijiet dwaru. Il-proġett tal-Marsa Junction illi ġie inawgurat propju ftit tal-ġranet ilu, Prim Ministru, jmur lilin mill-grandjożità infrastrutturali tiegħu. Xi fisser għalik dan il-proġett? Ifisser viżjoni. L-ewwel nett li kull proġett li mmiddu u għalih nlestuh fil-ħin u bil-budget li jkun allokat. Iżda jfisser viżjoni għaliex huwa il-mera ta' dak li qed naraw għal pajjiżna għas-snin li ġejjin. Fost oħrajn fil-qasam tant importanti ta' trasport. Żgur mhuwiex Spaghetti Junction kif qalilna ħadd ieħor, kif qaltilna il-fazzjoni tal-oppożizzjoni li tappoġġja lil Bernard Grech. Għaliex jien ngħid kien kumment ironiku dan, kien kumment li kważi laqqas tistennih minn min il-viżjoni tiegħu tat-trasport f'pajjiżna kellha żewġ karatteristiċi. Buses, trasport pubbliku, li ma kinux jgħaddu mit-toroq. Jiġifieri il-mudell ta' trasport tagħhom kien bażat fuq xarabank li ma kienx adattata għat-toroq tagħna. Niftakru x'ħallewna ftit ta' snin ilu buses li kienu joħolqu congestion fit-traffiku flok jiffaċilitaw it-trasport. U t-tieni karatteristika mbagħad taf x'kienet? Ħalli n-nies ma jinsewx. Li dal-buses kienu jinħarqu, tkun qiegħed fihom u f'daqqa waħda ssir ħuġġieġa din il-bass. Aħna x'qegħdin naraw? Qegħdin naraw l-ewwel nett dan il-proġett bħala wieħed minn sensiela. Dan mhux proġett iżolat, dan huwa proġett li jaqgħad miegħu il-proġett ta' Roundabout ta' Santa Lucia, mbagħad għandek il-proġett li ieħor li bħalissa miexi b'ritmu tajjeb tal-Roundabout ta' fejn l-ajruport. Insemmi l-Kappara Junction ukoll proġett li għamel differenza enormi. Insemmi wkoll is-Central Link proġett ieħor li qegħdin naraw l-effiċjenza tiegħu kif hija mexja il-qudiem. Imma mbagħad tarah b'mod iżjed holistiku b'mod iżjed wiesa'. Dan huwa parti minn diversi modelli li qegħdin inħarsu lejn trasport tagħna fost oħrajn it-trasport bil-baħar. Kruċjali li aħna nħarsu lejn it-trasport fil-baħar bħala mezz ewlieni ta' trasport. Għandna din ir-riżorsa tant importanti f'pajjiżna, unika insejħilha portijiet adattati biex ikollna dan il-spots diversi f'pajjiżna u jiffaċilitaw it-trasport ejja nutilizzaw din ir-riżorsa aħjar. Fl-ewwel ta' Ġunju hekk se nkunu qegħdin nagħmlu. Bil-fast ferry, bis-servizz ta' fast ferry bejn Malta u Għawdex li se jkun qiegħed jiġi operat minn żewġ operaturi u tagħmel il-kuraġġ meta inti tara. Problema ta' tant snin. Infakkar fis-snin 90 dan servizz kien eżista. Imma bħalma kull kien jiġri fi żmien il-Gvern Nazzjonalista opera l-ftit u waqaf. F'dawn l-aħħar snin kellna problemi biex dan is-servizz jiġi launched. Poġġejna bil-qiegħda, ħsibna u tajna soluzzjoni. U verament entużjasti li fl-ewwel ta' Ġunju nibdew naraw dan is-servizz li opera li se jkun game changer enormi. Imma mbagħad dal-proġett li nidejna li inawgurajna din il-ġimgħa kien jirrifletti wkoll il-perseveranza. Infakru l-kuntest li fih tlesta dan il-proġett, kellek problemi bil-pandemija li ma kinux żgħar, kellek problemi biex il-materjal jitwassal f'pajjiżna, problemi biex persuni speċjalizzati fuq dan ix-xogħol jistgħu jaslu f'pajjiżna, solvejnihom u bqajna għaddejjin. Ma rajniex biss proġett ta' toroq, imma rajna li fih ninkorporaw ukoll biex nagħti eżempju ċkejkel l-arti. Rajna, konti qed hemmhekk inti Pablo. L-arti inkorporata, cycle paths li ġew inkorporati f'dan il-proġett, il-walking paths, il-bridge biex ikollok is-sigurtà tal-pedestrians. Rajna pereżempju 18,000 siġra u warbuxel illi ġew
parti holistika minn dan il-proġett, ġifieri għandek ukoll il-parti ta' sbuħija u l-parti ambjentali. Irristrutturajna il-sistema tad-dawl minn dik il-parti kbira mill-infrastruttura tal-elettriku ta' pajjiżna tgħaddi minn hemmhekk. U x'għamilna? Ħloqna sistema ta' cables tal-elettriku ġdida ingħaddew minn mini apposta biex mhux ikun hemm bżonn maintenance jew ikollok ħsara u jkollok taqla' toroq. Dan huwa l-mod kif ħdimna, rajna l-affarijiet b'mod holistiku u rajna kif x'inhi l-viżjoni li għandna għal 10 snin li ġejjin tal-mod kif isiru. Ix-xogħlijiet issa ma ninsewx ukoll. Semmejt it-trasport kif kien ftit ta' snin ilu. U s-soluzzjonijiet ta' qabilna x'kienu għalihom it-trasport. Jisbaw il-linji ta' triq, xi traffic light, Central Strip dak. Il-mod kif kienu jħarsu lejn l-infrastruttura ta' trasport f'pajjiżna u għalhekk dil-bidla totali tal-mod kif inħarsu lejn l-affarijiet. It-trasport pubbliku għandna diversi pockets tas-soċjetà tagħna li ta' kull sena din jiżdiedu li għandhom it-trasport pubbliku b'xejn. U l-hemmhekk irridu nibqgħu inħarsu, imma mbagħad dan kollu fiex jissarraf. Jissarraf fi kwalità ta' ħajja aħjar għan-nies. U li hemmhekk irridu nħarsu nagħmel referenza għal proġett ta' Taqali li għandna għaddej bħalissa, il-Park Nazzjonali. Minn fejn tlaqna? Tlaqna minn fabbrika tal-konkrit li kienet ilha hemmhekk abbandonata għal snin l-ikbar jew wieħed mill-ikbar eyesores li kellna f'pajjiżna. U għadna le, dan ma jistax jitħall hemmhekk u se nkunu qegħdin naqilbu fabbrika abbandonata tal-konkrit f'Park Nazzjonali. Sa nifhem li hemm kritika li l-mudell propost għal dan il-park jista' jkun fih wisq konkrit huwa fih innifsu, ma hemmhekk imbagħad l-umiltà li tpoġġi bil-qiegħda tiddiskuti u dan hu l-mod kif qiegħda taħdem infrastructure Malta kif qed jaħdem il-Ministeru tal-Ministru Jimborġ li minn hawnhekk insellimlu tad-dedikazzjoni u l-ħidma kbira tiegħu biex verament qiegħed jirnexxielna inbidlu wiċċ pajjiżna. U din hija realtà meta tara proġetti bħal dak li inawgurajna din il-ġimgħa, ifisser li inti qiegħed tibdel il-wiċċ ta' dan il-pajjiż. U lejn fejn iridu mmorru. Din l-ambizzjoni li għandna li nibqgħu f'dan il-pajjiż nagħmlu l-ġid. U dik hija determinazzjoni li aħna għandna bħala gvern li nibqgħu permezz ta' dan il-proġetti u permezz ta' diversi inizjattivi oħra nibqgħu noħolqu l-ġid li jissarraf imbagħad fi kwalità ta' ħajja aħjar għaċ-ċittadini tagħna. Bla dubju proġetti li minnu se jgawdu mhux biss u diġà bdew jgawdu mhux biss dawk il-100,000 persuna li tgħaddi regolari minn din iż-żona mill-Marsa, iżda se jħalli effett dirett ukoll fuq in-nies tal-Marsa, l-lokalità tal-Marsa. Għalhekk xtaqt illi nieħu l-kummenti tas-Sindku tal-Marsa li qiegħed magħna dalgħodu Josef Azzopardi, l-għodwa tajba lilek Josef, xtaqt minn għandek il-kummenti dwar kif dan il-proġett u proġetti oħra li ħabbar il-gvern fis-snin li għaddew, anke nsemmu pereżempju il-Marsa Hamrun Bypass u diversi proġetti, x'effett ħalla dan u qed iħalli fuq il-lokalità tal-Marsa? Nsellem lill-Prim Ministru, nsellimlek Pablo, u nsellem lir-residenti tal-Marsa li żgur ikunu qed jarawna u l-tant nies li qed jarawna bħalissa. Nibdew minn fejn bdejna. Mela, jekk immorru lura għall-2016 kien hemm problema kbira. U l-problema kienet li inti minn naħa t'isfel ma stajtx timxi, ma stajtx issuq għaliex għal-domoro kienet tkun iġġamjata. Min hemm beda l-problema? Issa ġara is-soluzzjoni kienet li ngħaddu mix-shipbuilding u allura ġejna ġon nies tal-Marsa. In-nies tal-Marsa batew sakemm fl-aħħar għall-grazzja tal-Alla għandna dal-proġett, proġett kbir u għall-ikbar wieħed li qed insemmu, u mhux tal-li huwa proġett kbir, imma fejn għandek il-karozzi jibqgħu għaddejjin. U dan kif qed tajjeb inti. Din mhix xi ħaġa li saret fuq il-proġett biss tal-Marsa Junction, imma xi ħaġa sħiħa għaliex il-Marsa ma sarx biss il-Marsa Junction, għaliex fejn proġetti ta' infrastruttura ma nistgħux ninsew pereżempju il-pont li sar bejn il-Marsa u l-Ħamrun. U allura hemmhekk ma xekkilx li wieħed jaqsam min-naħa l-oħra u iktar qed jaqsam b'mod sejf. Għandek ukoll pont ieħor li qed jinbena li jaqqat il-Marsa min-naħa ta' Marija Reġina man-naħa tal-Korsa. Daw kollha jgħinu biex il-flow ta' traffic jibqa' għaddej. U iktar ma' traffic jibqa' għaddej, inqas iħalli arja maħmuġa. Dak hu l-iskop. Ovvjament, is-siġar li tħawlu semmajhom il-Prim Ministru, dak ħajjinu ħafna fl-arja nadifa. Fl-aħħar mill-aħħar ma ninsewx li kien il-Gvern Laburista li għalqilna l-Power Station minn ġewwa l-Marsa. Daw kollha qed jgħinu
Semmejna, nista' nsemmilek ukoll Pablo, l-inċeneratur tal-Waysaf li 50 żmien dan se jitlaq ukoll mill-Marsa. Mela anke l-arja nadifa li se nkomplu ikollna fil-lokal. Qed jitneħħew pereżempju bastimenti u vapuri li kienu mitluqa ġewwa il-menqa tal-Marsa. Jiġifieri aħna kellna problema fil-lokal u anke fin-naħa t'isfel ta' Malta li l-affarijiet ħżiena fil-pajjiż kienu mitfuqajn fin-naħa tagħna. Hemm ħafna xogħol xi jsir, proġetti kbar li qed jitħabbru, se jieħu żmien għaliex dan mhux se tirranġa problema fejn konna spiċċajna niddejja ngħidha mija l-verità. Fejn naħa t'isfel kien spiċċajtu d-dumping site ta' Malta u bil-mod il-mod qed nieħdu n-nif ġdid u nsemmilek ukoll xi ħaġa oħra li qed jaħdmu fuq Infrastructure Malta. Għandek ix-xor to ship fejn inti għandek arja nadifa minħabba l-cruise liners li daw kienu jifgaw kull minħabba li jibqgħu startjati bil-magni fil-port u issa daw se jiġu mqabbdin bl-elettriku dirett mal-art. Jiġifieri ara kemm għandna proġetti kbar li qed isiru, semmejna wkoll pereżempju issa minn ftit ieħor se nibdew il-kunsill tagħna flimkien ma' Ambjent Malta u se għandna proġett ta' kważi $500,000 fejn daħ jitranġa ġnien li kien ilu snin kbar mitluq, jiġifieri xi 20 sena dal-ġnien mitluq u issa se nibdew nirranġaw, jiġifieri fil-jiem li ġejjin. Issemma proġett dwar housing estate, fejn il-housing estate fil-Marsa se tieħu landscaping ġdida. Anke għajnuna mill-cleansing fejn għatfulna kemm il-darba. Inżabat l-erja tal-housing estate, per eżempju, ta' Marja Reġina. Sar xogħol fuq it-Suntir tal-Knisja ta' Trinità qed isiru wkoll fuq ta' Marja Reġina. Numru kbir ta' proġetti li qed isiru mhux infrastrutturali biss imma fuq livelli differenti. Jien naf insemmilek pereżempju s-sigurtà. Il-ħidma kbira li qed nagħmlu l-Prim Ministru jaf għax mhux l-ewwel darba li ssib flaxija ta' mhux ċajta indejqu u kun qed inwassallu l-ilmenti tan-nies. U l-Prim Ministru jaf x'qed ngħid għaliex intelfu fil-ħinijiet bikrin ta' filgħodu bil-messaġġi ta' għajnuna. Tant qed naħdmu fuq dawn l-affarijiet, pereżempju anke s-sigurtà li dax-xahar se nagħmlu laqgħa mal-pubbliku u se jkollna mistieden il-Kummissarju biex in-nies ikunu jistgħu jiktbu fuq il-Facebook tal-Kunsill xi idejat, xi affarijiet, xi jixtiequ aħjar u se jkollhom anke dal-kuntatt u ma ninsiex il-community policing jiġifieri daw ġejjin ukoll fil-Marsa. Għandna l-Identity Malta sa li ġiet il-Marsa u dija xi ħaġa sabiħa, aħbar sabiħa. Għaliex qabel kienet jibsa li bniedem imur l-Evans Building, illum ħajkollok tista' tiġi bit-triq għal Domoro, orrejt ħajkollok inqas problema ta' traffic milli kellna qabel għax issa għandek il-Marsa Junction ukoll, tieqaf quddiem il-bini tal-Identity Malta, għandek parkeġġ komdu, jiena kontent ħafna b'daw l-affarijiet li qed jiġu lej il-lokal. U forsi nikkonkludi fuq din. Lesti milli nagħmlu affarijiet? Le, żgur li le, fadlilna ħafna. Però inħarsu l-qoddim, dan huwa l-motto tal-Prim Ministru tagħna, nħarsu l-qoddim li naħdmu flimkien mal-Prim Ministru, nħarsu l-qoddim li naħdmu flimkien bħala kunsil biex inġibu iktar proġetti kbar li l-lokal tagħna. Fl-aħħar mill-aħħar jieħu kollox jieħu żmien, imma rrida soda hemm qiegħda, irrida soda hemm qiegħda u nibgħat messaġġ li residenti tal-Marsa biex inkunu ottimisti u anke lil Maltin kunu ottimisti għaliex bil-Prim Ministru Robert Abela żgur mhux forsi u jiena b'ħidma diretta miegħu jiġifieri se nimxu quddiem. Grazzi ħafna Josef, bla dubju ta' xejn prospetti sbieħ ħafna għal-lokalità tal-Marsa. Semma proġett importantissimu Josef, ix-xibtu xor. Qed nitkellmu investiment hemmhekk massiv ieħor tal-fuq minn 50 miljun, imma x'se jkun ifisser dan? Mill-ġdid differenza fil-kwalità tal-ħajja tan-nies. X'inhi l-problema? Li inti għandek bastimenti li jorbtu fil-portana, imma li biex ikunu jistgħu jaħdmu iħallu l-magni u l-generators għaddejjin il-ħin kollu. Inkonvenjent għan-nies bil-istorbju u iżjed emissjonijiet. U se nkunu qegħdin nagħmlu hemmhekk dan il-proġett ambizzjuż ieħor li inti l-kurrent biex ikun jista' jitħaddem dak il-bastiment jittieħed minn fuq l-art is-sistema mod sempliċi ta' shore power imma hemmhekk għandek investiment qawwi l-istess kif kellna fil-proġett tal-Marsa 70 miljun, il-proġett tal-Marsa ġie jiswa 70 miljun. U l-input min-naħa tal-fondi Ewropej. U għalhekk laqal li kellna f'Ġunju li għadda fejn irnexxilna ninnegozjaw
l-ikbar pakkett biżjed mid-doppju ta' fondi Ewropej, iżjed mid-doppju ta' dak li rnexxilhom iġibu ta' qabilna, f'ċirkostanzi li kienu iktar favorevoli għalihom aħna ġibna iżjed mid-doppju għas-snin 2021 sas-sena 2027 u dal-fondi Ewropej f'hekk se jkunu qegħdin jissarfu f'dan it-tip ta' proġetti. Aħna x'qegħdin naraw? Il-mira ambizzjuża tkun l-electrification tal-flotta ta' trasport tagħna kemm dik tal-public transport kif ukoll il-flotta ta' vetturi privati. Imma kif tagħmilha din? Għandek żewġ metodi. Jew billi tmur, jew billi twarraba il-problema, jew soluzzjoni tagħha. Kif għamlu ta' qabilna li marru għal ġenerazzjoni tal-elettriku bil-heavy fuel oil, l-ikbar bir-rispett kollu għażla strateġika żbaljata li qatt jista' jkollok. Illi tmur għall-aktar żejt li niġġes biex tiġġenera l-kurrent fil-pajjiż. Jew ikollok viżjoni ambizzjuża li tgħid iva din hija realtà li rridu naslu għaliha anke biex nilħqu l-energy targets tagħna, l-emissions targets tagħna snin 2030 u li jmorru mbagħad sal-2050. Ma kif tista' tagħmilha? Tista' tgħid lin-nies bil-fors titissir il-qalba l-internal combustion engine, jiġifieri il-vettura tradizzjonali li taħdem bid-diesel jew bil-petrol. Se jkollna nwaqfuhom u bil-fors tridu taqilbu bl-ispiża naturalment li ġib magħha għal vettura ġdida li taħdem bil-batteriji u naturalment li jiġu charged l-elettriku. Aħna qed ngħidu hemmhekk iridu morru, imma ħanaslu hemm mhux billi nabbu lin-nies bil-piżijiet finanzjarji, billi nagħtu l-inċentivi. U għalhekk li Transport Malta fil-jiem li għaddew ħabbret ma tantx qabdet l-attenzjoni dil-aħbar, aħna rġajna żidna il-grants li kellna ġa kienu f'eluf il-grants u żidna b'eluf erġajna il-grant li qegħdin nagħtu lin-nies biex ninċentivawhom jagħmlu l-qalba minn vetturi li jaħdmu bl-internal combustion engine bil-vetturi tradizzjonali għal vetturi li huma elettrifikati. Ma dan hu l-mod li tagħmelhom mhux li tisforza l-bidla lin-nies imma li tinċentivhom li jagħmlu hawnhekk tinċentivawhom bi grants li jammontaw għal eluf ta' euro illi huma b'saħħithom u li jagħtu l-kuraġġ lin-nies biex jagħmlu din il-qalba tant importanti. Ma dan huwa li qegħdin ħarsu l-qudiem. L-ambjent jibqa' tema ewlenija għal dan il-gvern, ma l-ambjent naqqat it-tnaqqis tal-emissjonijiet u ma tnaqqis tal-emissjonijiet jinaqdu dal-proġetti kollha, tkellem tajjeb ħafna Josef dwarhom dak kollha li rajna wkoll fuq livell infrastrutturali, ma dan hu l-mod holistiku li bih qiegħed imexxi dan il-gvern. Prim Ministru, proġett kbir li semmejna fil-bidu ta' l-intervent tiegħek, il-proġett tal-Marsa Junction, però fl-istess ħin kellna proġett ieħor daqstant ieħor kbir dak li se jassigura issa l-ugwaljanza fil-Parlament. Però Prim Ministru kien hemm min huwa xettiku dwar dan il-mekkaniżmu, hemm min qed jgħid illi issa mhux se jkun hemm min jivvota lin-nisa u mhux sew illi n-nisa għandhom issa preferenza fuq l-irġiel. X'inhuma kummenti tiegħek dwar dan il-mekkaniżmu ġdid li ġie approvat fil-Parlament propju ftit tal-ġranet ilu? Għamilna riforma storika li kien hemm bżonn il-kuraġġ biex tasal għaliha. Imma meta rajna n-numri, x'ituk in-numri? Li minn 1947, is-sena li fiha iddaħħal il-Universal Suffrage, jiġifieri d-dritt tal-mara li tivvota u tikkontesta wkoll l-elezzjoni ġenerali, sal-lum konsistentement ir-rappreżentanza tan-nisa fil-Parlament tagħna ma qabżet qatt l-14%. Bħalissa għamlet ħarġet bil-figuri tagħha l-Eurostat is-sena li għaddiet. 2020, pajjiżna għandu biss 13% tar-rappreżentanza fil-Parlament tagħna li hija mis-sess femminili. L-inqas fl-Ewropa flimkien mal-Ungerija din bi 13%. Il-medja Ewropea taf kemm Pablo? 33%. Ara kemm qegħdin lura. U l-mira tagħna hija li nkunu l-aqwa fl-Ewropa f'kollox. Kif qegħdin fil-pjan ta' vaċċin, ma jistax ikollna li qegħdin l-aqwa fl-iżvilupp ekonomiku ta' pajjiżna, l-aqwa fil-pjan ta' vaċċinazzjoni u l-ar flimkien ma' pajjiż ieħor f'dik li hija parteċipazzjoni femminili, rappreżentanza femminili fil-Parlament tagħna. U għalhekk ilna sa snin nitkellmu, ilna snin konxi tal-problema hix dovuta l-raġuni jew għal oħra raġunijiet jistgħu jkunu diversi tajjeb li wieħed jidentifikhom u jaħdem biex jagħmel ambjent aktar conducive għal rappreżentanza aktar bilanċjata, imma tista' tibqa' titkellem. Tagħmel ir-rapporti u tikkummissjona l-istudji, dak kif kienu jaħdmu ta' qabilna. Studji, rapporti u terġa' tagħmel l-istudji u konsultazzjoni u deċiżjonijiet ma jittieħdu qatt kienu.
U bekk il-pajjiż kiewa allura f'numru ta' deċiżjonijiet kruċjali li kellhom bżonn jittieħdu u qed ngħidu dan across the board il-pajjiż kien waqaf livell ta' medjokrità qabel l-2013 għax id-deċiżjonijiet ma kinux jittieħdu jekk hux qed nitkellmu fuq riformi kruċjali li kellhom isiru, jekk hux fuq bidliet xejn, litteralment diskussjoni deċiżjonijiet qatt. Għalhekk ħadna din deċiżjoni kuraġġuża dan huwa pass storiku dak li wasalna lih bil-vot ta' din il-ġimgħa kien pass storiku. U xirridu naraw issa fiex irid jissarraf dan il-mekkaniżmu ġdid li tajjeb ngħid dan mhuwiex kwoti, ma jfissirx li huwa kwoti. Għaliex qed ngħid hekk? Qed ngħid hekk għaliex il-metodu tradizzjonali ta' kif persuna tiġi eletta fil-Parlament. Dak allura il-metodu elettorali li ħadem fl-2017 u f'kull elezzjoni li ġiet qabelha, dak se jibqa' hemmhekk, jiġifieri persuna li tikkontesta l-elezzjoni ġenerali se tiġi eletta skont il-preferenza tan-nies bl-istess sistema li kienet teżisti fil-passat. U dan huwa punt importanti għaliex ifisser li mhux l-irġiel se jkollhom żvantaġġ, dan mhuwiex il-każ. Għaliex is-sistema nistgħu ngħidu naqbdu tal-2017. Dik is-sistema fl-elezzjoni li trid tiġi fix-xhur li ġejjin dak l-istess metodu se jaħdem. Imma mbagħad meta jintemm il-proċess normali tal-elezzjoni se jkollok dal-mekkaniżmu korrettorju illi jekk għandek sess wieħed li huwa rappreżentat banqas minn 40% fil-Parlament, u ejja nkunu oġġettivi. F'din l-elezzjoni li ġejja dak is-sess anqas rappreżentat se jkun tan-nisa. U mhux se jkun hemm 40%, żgur jiġifieri dan-mekkaniżmu se jidħol fis-seħħ. Hemmhekk se jkollok korrezzjoni fejn massimu ta' 12 siġġu jiġu allokati ugwalment bejn iż-żewġ partiti sabiex nibdew dal-proċess biex nilħqu il-critical mass li hemm bżonn biex inqarbu lejn il-medja Ewropea. U lejn dak it-33% rridu nħarsu huwa target ambizzjuż, ta' żgur li huwa target ambizzjuż. Ma jien konvint li naslu. U biex naslu imma ma stajniex noqogħdu plaċidi u ngħidu even problema ma sambagħad xi darba forsi tissolva waħda li għax 70 sena ta' esperjenza mill-47 maqbużin, 70 sena maqbużin, u rewna li missa tissolva l-problema. U nagħmel domanda li l-nifsi ngħid imma għaliex fl-istruttura taċ-ċivil tagħna għandek 46% tan-nisa li qegħdin fil-headship positions. Fiċ-ċivil m'għandniex problema. Fil-ġudikatura, istituzzjoni tant importanti, l-istess. M'għandekx dil-problema tal-iżbilanċ. Iżda fil-Parlament hemm din il-problema ta' żbilanċ bejn iż-żewġ sessi. U dik irridu nindirizzaw. U nemmen illi b'konvinzjoni u brieda b'saħħitha wasalna biex għamilna din il-bidla sa kellek inti mbagħad. Sfortunatament ngħid l-oppożizzjoni illi għalkemm iva votat favur. Imma mbagħad l-għada jkollok esponent ewlieni, membru, deputat parlamentari, illi joħroġ kważi ma ngħidx jirredikola, imma iċekken il-kobor ta' din il-bidla. U jiena nistaqsi jekk kellu riserva dan id-deputat li qed jirrappreżenta fil-fond ta' qalba l-fema tal-oppożizzjoni li rat li ma setax fuq barra tidher li qed tivvota kontra, imma kienu kontra fil-fond ta' qalbhom din ir-riforma. U jien ngħid jekk kellhom riservi. Kellek l-istadju tal-Kumitat Parlamentari li stajt qajjimthom dan ir-riservi li semma l-għada u li fil-istadju tal-Kumitat ma semmiex. U tara hemmhekk terġa' id-differenza ta' minu verament konvint dan il-gvern kemm aħna konvinti illi parteċipazzjoni ikbar ta' nisa fl-ol istituzzjoni tal-pajjiż hija kruċjali biex dal-pajjiż jista' jagħmel il-qabża li jmiss. U għalhekk inħares il-quddiem b'mod entużjast lejn dan il-mekkaniżmu kif se jaħdem fl-elezzjoni ġenerali li jmiss kruċjali li jkollna kandidatura ta' kalibru u ta' stoffa iż-żewġ partiti u konvinti li hekk se jkun il-każ sabiex l-istituzzjoni tal-Parlament tant importanti f'kull demokrazija tibqa' tissaħħaħ u jiżdied dejjem il-kontribut li wieħed jagħti. Ixtaqt propju dwar dan Prim Ministru nieħu il-kummenti tal-antropologa Dr. Rachel Scicluna u xtaqt minn għandha nisma' Dr. Scicluna qabel xejn l-odwa tajba lilek. Xtaqt minn għandek il-kummenti ta' dwar l-effett li riforma bħal din jista' ikollha fuq is-soċjetà Maltija u se jkollha fuq is-soċjetà Maltija u allura anke dwar dak li għadu kemm semma il-Prim Ministru. Meta qed naraw gvern li joħroġ b'dawn ir-riformi, gvern riformista, l-effett li dan ikollu fuq is-soċjetà u l-individwi
li jgħixu fiha. L-ewwel net l-odwa tajba u nsellim hawnhekk lill-Onorevoli Prim Ministru Roberta Bela u grazzi tal-istedina. Mela, x'jista' jfisser dan il-mekkaniżmu fis-soċjetà Maltija? Mela, mill-esperjenza twila li jien għandi fid-dinja kemm akademika li dejjem inħobb inżewwaq b'element prattiku, nemmen li intervent bħal dan, intervent statali, għandu huwa bżonn już għaliex jista' jġib dik il-bidla li tant ilna nistennew li ħatkun kemm radikali ma ħadd tiġi implementata b'mod holistiku. Ma ninsewx li biex tirriforma pajjiż trid tibda billi tiżra u tindokra biex toħloq dik ir-realtà alternattiva li forsi ħafna aħna tal-ġeneru femminili n-nisa nixtiequ li nimxu l-bogħod minn sistema patriarkali. Ħafna għalhekk nemmen li ħafna drabi jekk ma jsirx intervent statali, ġifieri intervent minn fuq, il-ħsieb kollettiv ġifieri il-ħsieb li aħna mdorrin bih dak li nieħdu for granted ta' kif inġibu ruħna, ta' kif naħsbu, kif nimxu fil-ħajja tagħna ta' kuljum ma jiċċaqlaqx. U dan għaliex ikun minsuġ fis-subkonxju. Jiġifieri għaliex aħna bħala individwi u bħala ovvjament individwi, persuni u soċjetà nittwildu f'dinja li tkun diġà bbażata u mmexxija fuq normi u anke stereotipi. Issa fil-każ tas-soċjetà Maltija dawn in-normi huma bbażati fuq dinja patriarkali u dik li aħna nsejħula wkoll eteronormattiva. Issa dawn in-normi għandhom iċ-ċikli tagħhom. U dawn idumu biex jiċċaqal. U għalhekk inti bil-forsi jrid ikollok intervent li jrid jiċċellenġja l-status quo dak li aħna mdorrin bih fil-ħajja ta' kuljum. Għalhekk jiena nemmen li naħseb li dan il-mekkaniżmu jista' jitqies bħala wieħed mill-mezzi tajjeb ewlenin biex inkomplu noħolqu aktar ugwaljanza bejn is-sessi, speċjalment fid-dinja politika kif diġà semma l-Prim Ministru fil-Parlament. Jiġifieri, però l-punt tiegħi huwa li dejjem u dan nemmen ħafna fih u nsostni ħafna fuq u li jrid ikun hemm bilanċ. Bilanċ bejn intervent statali minn fuq u intervent mill-Gvern u wkoll minn isfel, jiġifieri tnejn iridu naqduhom flimkien. L-Istat u l-komunità jridu jimxu id fit. Issa, kif semmejt, inti qed issir riforma, ġifieri aħna rridu nħarsu lejn l-istampa iktar wiesa, lejn l-istampa iktar mill-lenti holistika. Kif diġà semmejt dan il-mekkaniżmu legali għandu ħajja twila, ġifieri aħna din nitkellmu fuq mekkaniżmu li se jkun imqassam fuq 20 sena. U dan irid jiġi mifhum fil-viżjoni wiesa li wkoll il-Gvern għandu li tiġa fassal fil-manifest. Jiġifieri jekk inħarsu lura nibdew naraw naqra kif matul dawn l-aħħar bejn wieħed u ieħor 7 snin rajna bidliet leġislattivi u soċjali bħal liġijiet fil-familja li nbidlu liġijiet fil-housing li kienu kemm xejn differenti minn tas-soltu, forsi nista' ngħidilhom kienu radikali, kuraġġużi, progressivi u anke inklusivi. Bħal pereżempju nibda nsemmi ftit mill-affarijiet li seħħew li naħseb kienu importanti biex nibdew noħolqu anke serħan tal-moħħ fil-minoranzi wkoll bħalma kellek l-Unjoni Ċivili, id-divorzju, il-possibilità li tbiddel l-identità tal-ġeneru tiegħek fuq dokumenti uffiċjali nafu kemm din kienet liġi progressiva ġol l-Unjoni Ewropea. Ftit ilu semmejt ukoll il-housing. U din insemmiha għax ma nistax qatt nifred id-dar minn mal-persuna minn mal-familja. U qed nibdew naraw ukoll kif il-Gvern qed jibda joħloq shift li qed tersaq ukoll lejn id-drittijiet tal-bniedem bħalma bdejna naraw kif mill-mekkaniżmi leġislattivi li saru fis-settur tal-housing huma bbażati eżattament fuq li l-persuna tkun fiċ-ċentru u wkoll li jkollok id-drittijiet bħalma rajna ir-riforma li saret fl-2020 fil-kirjiet privati u wkoll issek naraw kif din qed tiġi irriformata wkoll fil-kirjiet antiki, ġifieri naraw it-tnejn flimkien. U qed naraw kif qed ikollna liġi li qed tinbena fuq ruħ soċjali, ġifieri il-dimensjoni soċjali qed tiġi imqabda ma l-element leġislattiv. Bla dubju ta' xejn validissimi ħafna, Dr. Scicluna, grazzi ħafna tal-intervent tiegħek. Prim Ministru, hawnhekk smajna ħafna aspetti li Dr. Scicluna fakritna. Kultant ninsew għaliex minkejja li jkunu daqstant viċin fil-passat, xorta waħda ninsew. Imma matul dal-aħħar snin saru dawn il-ħafna riformi illi bidlu il-ħajja tagħna ta' kif ngħixu ta' kuljum. Hekk ngħid insemmi preċiżament l-osservazzjoni, nsemmi biss dawn l-aħħar 15-il xahar.
Min Jannar sal-lum, minkejja minn Jannar tal-2020 sal-lum, konna din f'pandemija fej il-realtajiet ġodda li kellna qatt ma antiċipahom ħadd. U minkejja dan kollu, ir-riformi li għamilna, l-bidliet li għamilna, tant kienu kbar. Dil-ġimgħa biss kellna tnedija tal-Building and Construction Authority fejn hemmhekk qed nagħmlu riforma holistika, sħiħa, tas-settur tal-kostruzzjoni li huwa vitali għall-ekonomija ta' pajjiżna, imma huwa daqstant ieħor vitali li jibqa' jikber b'mod sostenibbli. Mhux trażnu s-settur, imma tħallih jimraħ b'mod sostenibbli. X'kellna sinifikanti f'din riforma? Waqqafna il-board li nofsu huwa magħmul minn nisa. Iċ-chairperson tiegħu hija mara, il-perit Marja Xkembri Grima li minn hawnhekk insellmilha flimkien mat-tim tagħha u inħares il-qudiem sabiex flimkien naħdmu u nagħmlu din ir-riforma tant bżonn juża. Ma imbagħad fl-aħħar mill-aħħar Pablo, ikollokx il-kuraġġ jew le li tgħid jien l-status quo li tkellmet tant tajjeb dwaru Rachel. Irid inħallih hemmhekk għax huwa komdu. Jew irid neżżu. U dik hija fl-aħħar mill-aħħar l-istatus quo komdu għal kulħadd għax inti tista' dejjem tgħid imma realtà li hemmhekk 70, 73, 74 sena tan-nisa, tal-rappreżentanza tan-nisa. Se nkun jien li niskussja jekk iridu nibdlu l-wiċċ ta' pajjiżna, iva. U għalhekk li l-kariga parlamentari hija kruċjali sabiex tkun il-katalista ta' dan il-bidliet għaliex dak is-siġġu jagħtik ir-responsabilità u l-għodda biex tagħmel dal-bidliet. Stajna d-dek tal-cannabis, ma konniex nafu li se jkun hemm element ta' kritika, imma jew nagħlqu għajnejna għar-realtajiet u s-sofferenzi tan-nies. Jew ngħidu rridu nkunu l-katalisti tal-bidla. Is-settur tat-trasport, is-settur tal-ambjent. Iva rridu nibqgħu nagħmlu dan il-bidliet sabiex il-pajjiżna jew inħalluh kif inhu jew jmur lura, jew intellawh fil-livell li jmissu. Jiena determinat li dan il-pajjiż intellawh għal-livell li jmiss fejn verament jixralu. Prim Ministru, xi ħaġa li timpatta b'mod dirett lin-nies hija l-kirja jew inkella n-nuqqas tagħha qed nitkellmu qabel l-1995. Smajna ħafna dwar dan, però fiex waslet xtaqt li tkellimna ftit ta' ġurnata dwar dan. Imma din mhux ukoll Pablo. Il-kuraġġ tal-bidla bejn l-status quo għar-riforma, l-għażla. Stajtat flimkien mal-gvern immexxi minni din problema li writnija minn ta' qabilna. U m'hemmx tagħmel. Noqogħdu nistennew li n-nies jiġu żgumbrati familja b'sentenza tal-qrati tagħna, inħallu lis-sidien jridu jqogħdu jidħlu l-qorti biex jieħdu dak li huwa tagħhom, inħallu l-inċertezza u li għada ma tafx inti se tirċievi ittra minn avukat biex tiżgombra, u ngħidu ma m'hemmx tagħmel. U hekk irraġunaw ta' qabilna fl-2009 l-2010 kienu konxi minn din il-problema, għax il-problema ġiet senjalata mill-qrati tagħna fis-sena 2000, jiġifieri ara kemm għaddew snin mis-sena 2000. 10 snin wara l-amministrazzjoni preċedenti qalet qed tikber sostanzjalment il-problema, s-sentenzi tal-qrati tagħna li bdew jagħtu kundanna wara l-oħra, u l-Qorti Ewropea tagħti kundanna wara l-oħra kontra l-Istat Malti għax il-liġijiet tal-kera tiegħu ma kinux jikkonformaw mal-Konvenzjoni Ewropea u mal-Kostituzzjoni ta' pajjiżna, bdew jiżdiedu sostanzjalment. U x'għamlu ta' qabilna? Għamlu riforma li flok ħolqot soluzzjoni, ħolqot iżjed problemi. Għaliex? Għaliex lill-inkwilin, ġifieri l-kerrej min qed jgħix ġo r-residenza, tagħtu aspettattiva falsa, serħan il-moħħ fals, li r-riforma proteġietu. U l-sidien tagħthom kumpens għall proprjetà tagħhom ta' 185 euro fis-sena. Dik ir-riforma tal-2010 li kienet fisser, u naturalment l-inkwilin ingħata da' sens fals ta' sigurtà għax mill-għada il-qrati tagħna baqgħu jagħtu sentenza waħda wara l-oħra u jgħidu li l-emendi fil-liġi tal-kera ma jiswew xejn għax ma jikkonformawx mal-Kostituzzjoni. U s-sidien tħallew letteralment lampa jistennew dal-185 euro, bdew jiftħu l-kawżi mbagħad u bdew jirbħu 20,000 u 100,000 ta' euro ta' kumpens kontra l-Istat Malti. U kif żvolġiet dir-realtà? Baqgħet għaddejja tul medda ta' snin, u mbagħad il-qrati tagħna bdew jiżgumbraw ukoll l-inkwilini u letteralment ikollok inti immaġina pensjonat ta' 70 ta' 80 sena familja, żewġ pensjonanti,
illi għada tirċievi jitra minn avukat, tirċievi proċeduri mbagħad kawża jiġifieri biex titkeċċa mir-residenza tiegħek u tispiċċa barra. Da kollu għax ta' qabilna ma kienux kapaċi jaffrontaw problema bis-serjetà. U aħna għadna. Mhux lesti. Jekk verament se ngħixu il-prinċipju tal-ġustizzja soċjali li nemmnu fih. Li din ir-realtà nibqgħu nixħtuha taħt it-tapit. U minn hemm tlaqna. Il-prinċipju soċjalisti tagħna, dawk tal-ġustizzja soċjali, tar-ruħ soċjali jippermettulna aħna nagħlqu għajnejna għad-batijiet tan-nies u d-deċiżjoni kienet le. U minn hemmhekk malli aħna ġejna sinkronizzati mal-prinċipji tagħna, x'dejjem huma il-prinċipji li jmexxuk. Hemmhekk għadna mela r-riforma x'se tkun. Ħarisna lejn is-sentenzi tal-qrati tagħna li jidentifikaw żewġ nuqqasijiet, anzi nuqqas prinċipali. L-ewwel wieħed irrikonoxxew il-prinċipju illi s-sit ta' proprjetà privata irid jgħin lill-istat fil-housing soċjali. Imma stabbilew it-tieni prinċipju fejn qalu li s-sit ma jistax jerfa' l-pis kollu waħdu imma għandu jirċievi kumpens xieraq tal-proprjetà tiegħu li mhux neċessarjament ikun dak li l-proprjetà ġie fuq is-suq miftuħ. Mela dak iż-żewġ prinċipji huma stabbiliti u tajjeb ngħidu ta' wkoll. Meta inti qed titkellem fuq sit, is-sidien, x'qed ngħidu? Qed ngħidu li huma l-ispekulaturi biss? Le. Fost is-sidien hemm ħafna familji illi għandhom proprjetà tagħhom milquta b'kirja soċjali u tagħha qed jirċievu illum dak il-185 euro telgħu għal 230 euro fis-sena. Qed jirċievu dik imma huma kellhom imorru jieħdu loan qawwija biex jixtru proprjetà fejn jgħixu huma jew fejn jistgħu jgħixu t-tfal tagħhom. U anke ħankunu għadna kollox biex din l-istigma li donna tinqala jew hemm min qiegħed min-naħa l-oħra jipprova jmexxi kontra l-ispekulaturi u n-negozjanti ħaniġu għalija. Jekk il-proprjetà hija ta' negozjant għandu dritt daqs kulħadd ieħor li jirċievi kumpens xieraq tal-proprjetà tiegħu. Għaliex dik hija tiegħu il-proprjetà, ħadem għaliha, investa biex jixtriha għalhekk għandu dritt daqs kulħadd ieħor li jkollu kumpens xieraq. Mela rajna dak iż-żewġ prinċipji u dak iż-żewġ prinċipji minn hemmhekk issa li bnihom għal fuq il-karta. Il-karta jfisser il-liġi. Liġi li stajna għadna wkoll ejja nixħtu għal quddiem għax dit tfisser peace qawwi fuq il-finanzi tal-gvern u efhem kellna pandemija, kellna l-investiment massiv li għamilna fis-saħħa, se nkomplu ninvestu f'dil-erja u kollu r-risposta kienet iva. U għada se jibda t-tieni reading. Għada tinħares il-qudiem biex in-nied biex nagħmel id-diskors, l-ewwel diskors fil-proċess parlamentari u qassan qogħdu ntawlu. Jiena qed nittama li dil-ġimgħa stess nagħlqu it-tieni qari, ġifieri nagħlaq id-dibattitu parlamentari, minn hemmhekk nimxu għall-istadju tal-kumitat, kif jingħalaq l-istadju tal-kumitat ngħaddu għall-vot sabiex dak il-prinċipji li stabbilejna jinqalbu f'liġi. U ngħid kif nistgħu noqogħdu nkaxkru saqajna meta inti għandek persuni li litteralment huma imdendlin li jiġu żgumbrati, meta għandek sentenzi tal-qorti li huma differiti għas-sentenza u li se jkollok inkwilini li jinxteħtu l-barra minn darhom. Ma nistgħux nistennew għalhekk li dal-proċess irid jingħalaq kemm jista' jkun malajr, mhux se nkaxkru saqajna u r-riformi huma kbar. Taf x'inhuma Pablo riformi li qed ngħidu hawnhekk huwa li l-pensjon ħajġu protetti 10,000 familja. 10,000 familja li kieku ma daħħalniex dar-riformi, is-sogru kien se jkun li llum sena oħra, 5 snin oħra jispiċċaw mingħajr saqaf fuq rashom. Dak is-sogru, mhux sogru r-realtà żgur li hekk kien se jiġri. Illum bil-liġi kif inhi llum, dal-inkwilini m'għandhomx protezzjoni. U din riforma li għamilna mhux qiegħdem biex tnaqqas xi dritt tal-inkwilin. Anzi, bil-kontra, llum l-inkwilini bil-liġi kif inhi llum u kif ħallew ilna ta' qabilna m'għandhom ebda protezzjoni, ebda protezzjoni. Il-liġi tgħid huma protetti, is-sentenzi tal-qrati qed jgħidu mhumiex. U din liġi allura se tkun qiegħda ddaħħal din riforma li qed nagħmlu 10,000 familja li se ntuhom serħan il-moħħ. L-sidin se nkunu qed nagħmlu ġustizzja magħhom. U għalhekk li l-valur tal-kera fis-sena se jiżdied sa massimu ta' 2% tal-valur tal-proprjetà, imma tgħidi jfisser allura li pensjonant li llum kien iħallas 230 euro fis-sena u l-kirja titlalu 10,000 euro fis-sena, għax qed ngħidu aħna sa capping ta' 10,000,
se jkollu jħallas id-9,700 differenza lis-sit u r-risposta hija le. Għax ir-risposta id-differenza se jħallas għall-gvern. U hemmhekk il-kobor tal-bidla, l-kobor tal-bidla huwa li dik iż-żieda li se jkun hemm fil-kirjiet se joħroġ għall-gvern. Mhux se nabbu lill-pensjonanti tagħna biżjed pis, lill-pensjonant se ntuħ il-protezzjoni. Iż-żieda fil-kera se jerfaħ għall-gvern. U dan jaqqat mal-prinċipju li tant ħanbaqna fuq f'dawn l-aħħar xhur li lin-nies ma nħalluhomx waħedhom. U dana dil-bidla, dil-riforma li qed nagħmlu tkompli taqqat ma' dak il-prinċipju. Lil min mhux pensjonant u jaħdem, hemmhekk ukoll mhux se nabbandunawh. U qegħdin niżguraw li l-ammont ta' kera li titħallas ma jkunx jisboq il-25% tal-inkam li jkollu dik il-persuna li tkun qiegħda taħdem. Id-differenza hemmhekk ukoll iħallasha il-gvern. 10,000 familja li se jintlaqtu, l-istat se jkun qed jissustidja joħroġ anzi d-differenza fil-kera sa massimu ta' kera li titla sa 10,000 euro. Taf kemm marru għand il-Housing Authority sa issa jissaqsu kif se jiġu protetti diġà 3,000 persuna. U se nkomplu nżidu hekk fl-assistenza li qegħdin nagħtu, dal-proċess se jsir taħt l-awspiċi ġifieri quddiem il-bord li jirregola l-kera. U hemmhekk bħala Housing Authority se tkun qed tagħti servizz legali b'xejn biex l-inkwilin jista' jmur għand l-awtorità ta' djar jingħata s-servizz legali b'xejn sabiex ikun jista' jiġi assistit quddiem il-bord tal-kera. U mbagħad meta jiġi finalizzat il-proċess u hemm ukoll stadji li huma interim jiġifieri sakemm tinqata' il-kawża, jiġi fissat l-ammont ta' kera u s-sit ukoll ikun jista' jitħallas il-kumpens li jixraqlu. Prim Ministru, bidla oħra pożittiva li rajna fis-seħħ ftit tal-ġranet ilu kienet propju l-ħatra ta' imħalfin ġodda dan il-metodu li ġie mfaħħar fl-aspett ta' governanza tajba u s-saltna ta' dritt. Però f'termini reali dana x'effett se jkollu fuq il-ħajja tan-nies? Differenza għat-tajjeb fil-kwalità tal-ħajja. Il-governanza tajba ma trix tara f'iżolament. Hija importanti fit-tmexxija ta' pajjiż Ewropew demokratiku. Imma mbagħad fl-aħħar mill-aħħar fiex trid tissarrafa. Ftit jib fil-kwalità tal-ħajja. U nistaqsijina dik il-koppja żagħżugħa li trid tiżżewweġ sentejn oħra u li daħlet f'konvenju biex tixtri l-proprjetà tagħha li fiha ħadd tkun qed tistabbilixxi d-dar ta' żwieġ. U nqalat problema x'inhi fuq il-konvenju hix dwar permess, dwar il-mod kif qed tiġi mibnija id-dar tagħha. U jkollha tidħol il-qorti. Għejdli inti imma tista' tistenna 5 snin, 8 snin biex tinqata' s-sentenza u tipposponi d-deċiżjoni fejn se tibni d-dar ta' żwieġ tagħha u żwieġ u l-bidu ta' familja ġdida 8 snin. Daw realtajiet li nistgħu naċċettawhom iżjed aħna. Għejdli. Ikollok inċident fuq il-post tax-xogħol u tkorri u jkollok diżabilità permanenti fuq il-persuna tiegħek. U tfittex il-min kien qiegħed iħaddmek. Tista' toqgħod tistenna 8 snin, 10 snin, 12 sena daw realtajiet li għexnihom biex inti tieħu l-kumpens li ħaqek u li jkun tant meħtieġ f'dak il-punt diffiċli f'ħajtek. Tista' tkun inti wettaq rejat 10 snin ilu quddum 15-il sena biex tingħata sentenza meta inti tkun irriformajt ruħek kompletament. U 15-il sena wara li tkun wettaqt ir-rejat, tintbagħat 6 xhur priġunerija. Għajd li nistgħu aħna nagħlqu għajnejna u naċċettaw iżjed dar-realtajiet ta' qabel naċċettawhom ta' għax kienu ħankun ftit blant fuq għadin komdi huma komdu kulħadd. U għalhekk illi dal-bidliet li għamilna żieda fin-numru tal-ġudikanti. 4 mħalfin, issa se noħorġu l-kol għal 4 maġistrati ġodda hemm iridu jissarfu fi żjed effiċjenza, fi żjed qoti tas-sentenzi b'mod malajr, mela l-ġustizzja tista' tistenna. U għalhekk importanti li ma ninjorawx dawn ir-realtajiet, hemm iva il-bidla ta' dan il-proċess tissarraf fiktar effiċjenza u f'qoti ta' sentenzi iktar malajr. Ma x'kien ifisser ukoll dan il-prinċipju? X'verament nemmnu fih aħna għandna punta tluq se jkun li jkollok sejħa pubblika u li l-proċess tal-għażla l-eżekuttiv jiġifieri l-gvern jinfata minnu. Di riforma enormi oħra tal-li għamilna f'dal aħħar xhur. Fejn inti kellek konsistentement u l-istin li l-għażla tal-imħalfin kienet issir mill-Prim Ministru skont ix-xewqa tiegħu ta' dakinhar u rajna qabel l-2013 di l-għażla fiex daħlitna kieku tgħid kienet eżerċitata dejjem mod tajjeb ngħid nagħlqu għajnejna u ngħidu sistema li ħadmet. Imma rajna x'kriżijiet daħl l-għażliet partikolari
ta' Prim Ministru partikolari fis-snin ta' qabel 2013 fiex daħlet lis-sistema ġudizzjarja ta' pajjiżna, ġo ħajt daħlita, aħna minħabba żliet partikolari, s-sistema ġudizzjarja tagħna ġiet arkub tiegħu u kien hemm mumenti fejn setgħet tikrolla. Mhux qed nesaġera, kien hemm mument partikolari fejn setgħet tikrolla. U aħna x'għadna għandna r-responsabbiltà turina li jkun xieraq li l-eżekuttiv, il-gvern jinfatam minn dal-proċess ta' għażla, dal-proċess jitmexxa minn kumitat apposta, immexxi mill-Prim Imħallef, u mbagħad ikun il-President tar-Repubblika illi finalment jagħti d-deċiżjoni aħħarija. Proċess li mexa b'mod tajjeb, mhux biss il-proċess innifsu imma l-għażla aħħarija wkoll ta' 4 persuni magħrufin għal kompetenza, serjetà u l-integrità tagħhom dan hu l-mod kif isiru Pablo l-affarijiet f'pajjiż li verament huwa konvint li għandu jkun forza tas-sewwa. Fil-fatt, dwar dan, Prim Ministru, xtaqt nieħu il-kummenti ta' Desmond Zamit Marmara illi qiegħed magħna f'kollegament dirett. L-odwa tajba lilek Desmond li qiegħed magħna, grazzi. Xtaqt il-kummenti tiegħek propju dwar dak illi għamel aċċenna lih il-Prim Ministru u allura l-importanza f'dan l-aspett anka f'dana il-metodu ġdid ta' kif ġew maħtura l-imħalfin u l-importanza li wieħed issaħħaħ is-saltna ta' dritt u allura ġudikatura f'dan il-każ mingħajr intħil politiku. Desmond naħseb il-mikrofonu mhuwiex miftuħ, Desmond ma nafx hekk tistax tirranġa daqsxejn it-teknoloġija għandha l-limitazzjonijiet tagħha, però ma nafx hekk nistgħux insolvu jew minnaħa ta' Desmond jew minnaħa tagħna. Le, naħseb qiegħed fuq mute, Desmond prova unmute il-mikrofonu tiegħek ħalli nkunu nistgħu nisimgħuk. Jekk le naraw daqsxejn. Le. Jidher illi għalissa Desmond ma nistgħux nisimgħu. Inkunu ma' Desmond minn hawn u ftit ieħor. Sadattant Prim Ministru, se xtaqt illi għandek punt inti mbagħad xtaqt nagħmellek mistoqsija propju minn ftit ieħor. Konti qed inħares il qudiem għall-intervent ta' Desmond għaliex tant insegwih u nitgħallem minn għandu wkoll. Dan huwa l-importanza li l-vuċijiet kritiċi tisma' minnhom. Mhux tgħidlu ir-riabilita ruħek. Le. Meta Desmond jitkellem, jien nagħmel l-eżami tal-kuxjenza tiegħi nnifsi u tal-gvern immexxi minni u ngħid x'qed nagħmlu ħażin jew x'nistgħu nagħmlu aħjar. U nemmen dan huwa l-mod kif wieħed iħares lejn l-affarijiet. Ironikament ikollok oppożizzjoni li aħna minna dal-bidliet istituzzjonali kollha biex imlejna it-toqob laħallew huma. U nemmen li għamilna ħafna u ħafna bidliet u fadlinna x'nagħmlu. Imma mbagħad ir-reazzjoni ġifieri tant xhur u snin iħampqu għax qed jgħidu intom il-gvern li ma tafux x'inhi governanza tajba. Nagħmlu dal-bidliet kollha. U mbagħad minn taħt imorru ifessfsu għand in-negozji u jgħidulhom il-gvern qed jagħmel witch hunt fuqkom. Imorru għand in-negozji leġittimi u jgħidulhom dak taf xi fisser dak il-bidliet li għamlu fil-governanza tajba jfissru witch hunt fuqkom. U hawnhekk nixtieq nagħti serħan il-moħħ lin-negozji tagħna li dal-gvern huwa pro-market, pro-business iktar minn kull gvern ieħor. Rajna l-importanza tan-negozji tagħna f'dawn l-aħħar xhur li kieku ma kienx għan-negozji tagħna magħduda magħhom l-għajnuna finanzjarja li tom il-gvern, dal-pajjiż illum kien ikollu diffikultajiet meta għaddejna minn pandemija u huma n-negozji li fix-xhur li ġejjin f'partnership waħda mal-gvern, f'partnership mal-poplu, iridu jerġgħu jieħdu lill-ekonomija ta' pajjiżna fuq qudiemnet fl-Ewropa u mela nagħmlu il-witch hunts fuq in-negozji tagħna. U aħna konna ċari ħafna meta tkellimna dwar il-qafas ta' governanza tajba. Fejn hemm attività kriminali, jekk għandek negozju li mhu negozju xejn imma huwa paraventu ta' attività legali, hemmhekk l-istituzzjonijiet iridu jagħmlu xogħolhom. Imma fejn għandek business leġittimu, sa business leġittimu mhux qed ngħid business li huwa perfetta. Kull business għandu l-imperfezzjonijiet tiegħu. Dak ejja nħallu l dak in-negozju jkomplu jikkonsolidaw l-operat tagħhom, ikomplu jimxu l-qudiem, ikomplu jinvestu, dal-gvern se jibqa' jinvesti fihom, dal-gvern se jibqa' jagħti iżjed support, iżjed miżuri anka bil-Malta Enterprise fil-jiem li ġejjin se nkomplu nħabbru iżjed miżuri u witch hunt. Aħna rridu l-negozji tagħna jkomplu jissaħħu. Il-governanza tajba tafal xi x'għamilnija Pablo, l-qafas ta' governanza tajba biex nattiraw iżjed investiment lejn pajjiżna li jkun ta' kwalità. Mhux kwalunkwe investiment ta' kwalità. Għax l-investiment ta' kwalità irendi u huwa sostenibbli. U dak irridu aħna
li nibqgħu niġbdu aktar investiment barrani lejn pajjiżna sabiex in-negozji tagħna ikomplu jimirħu, jkomplu jikbru. U ninkoraġġuhom. U se nkunu tarka tal-gvern tarka n-negozji se jkun mela jidħol f'wiċċ biex jiġri warajhom u minn mill-oppożizzjoni qed jagħmel dal-kummenti sottili ngħidlu tistgħu tibqgħu tgħaddu dan tfesfis minn taħt. Ir-realtà hija dik li għadni kif tkellimt dwarha issa u x-xhur li ġejjin ikunu prova ta' dak li qegħdin nitkellmu dwaru. Prim Ministru, semmejt in-negozji, semmejt l-investiment, però bla dubju ta' xejn bħalissa dawn huma pjuttost imxekla minħabba s-sitwazzjoni tal-pandemija. Naf illi f'dawn il-ġranet kont innaxxar fiċ-ċentru ta' tilqim illi hemm hemmhekk xtaqt il-kummenti tiegħek propju dwar dina iż-żjara li inti għamilt hemmhekk. F'mument fejn jidher illi qegħdin nersqu lejn li nirbħu din il-ġlieda fuq il-COVID. U ħafna qed isaqsu meta ser nerġgħu niftħu aktar. Il-frażi rebħa fuq il-ġlieda tal-pandemija ngħidha b'mod kawt. Għaliex l-ar ħaġa li wieħed jista' jagħmel f'dan mument tkun li jibgħat messaġġ ta' euforija. Dil-ġimgħa fit-12 ta' April kellna l-ewwel tneħħija ta' restrizzjonijiet. Bdejna b'dak li huwa kruċjali. Il-ftuħ tal-iskejjel u xejn nara ġenituri jgħidu li kemm ħadna gost naraw it-tfal sejri l-iskola, jien l-ewwel wieħed, tgħid kemm ħadd pjaċir nara lil Ġorġa sejra l-iskola u tant rajt ferħ fiha li se terġa' tmur lura flimkien ma' sħaba biex ikunu jistgħu jkunu b'mod fiżiku fil-klassi u jipparteċipaw fil-proċess edukattiv. L-istess sentiment ta' ferħ, emozzjoni iktar milli ferħ, ħassejtu meta tara tfal ta' anzjani li reġgħu raw li l-anzjani tagħhom qed inħares il-qudiem biex nerġgħu mmur nara lin-nanna. S'issa għadhom peress li qiegħda fl-isptar għadhom ma fetħux imma tinħares il-qudiem biex fil-jiem li ġejjin ikollok dal-opportunità. Tapprezza f'dawn iż-żminijiet kemm huwa importanti li jkollna dan il-kuntatt fiżiku bejnietna. Ġifieri minkejja li forsi t-teknoloġija żommna lura ma xorta nixtiequ li dejjem ikunu viċin in-nies. Ħafna, ħafna u tara li l-anzjani tagħna l-iktar ħaġa li sofrew minnha f'dawn l-aħħar xhur hija s-solitudni. Ġifieri vera tikkomunika bi Skype, tikkomunika b'Teams, tista' tikkomunika b'diversi modi imma il-kuntatt fiżiku m'hawn xejn li jibdlu li jista' jissostitwih. U għalhekk li nifhem illi kull min mhux se jiftaħ issa fit-tieni set ta' tneħħija ta' restrizzjonijiet, jiġifieri dak tas-26 ta' April fejn ħankunu qegħdin jekk dejjem in-numri jibqgħu baxxi nkunu qegħdin inneħħu il-restrizzjoni tal-għeluq fuq il-non essential services u retail, nifhem lil min mhux se jiftaħ dakinhar. Imma l-messaġġ huwa irid jinfetaħ fit-tnejn. L-ewwel waħda huwa li għalkemm se nkunu qegħdin inkomplu niftħu l-ekonomija ta' pajjiżna, għalkemm fis-26 se niftħu numru ta' negozji, dan ma jfissirx li qed ngħidu biex in-nies ma josservawx il-protokolli. Anzi bil-kontra, l-osservanza tal-protokolli tiżdied. Mhumiex waħda mal-oħra, il-ftuħ tan-negozji tagħna ma jfissirx li ħanneħħu il-miżuri protettivi, anzi. Iż-żamma tad-distanza soċjali, l-iġiene, l-ilbis tal-maskra protettiva sakemm ikun meħtieġ. Mhux qed nara jiena li se jkun meħtieġ li nibqgħu bil-maskra romorna, imma sakemm huwa meħtieġ u bħalissa huwa indikat li nibqgħu nosservaw dawn il-miżuri, kruċjali li nibqgħu nagħmlu hekk. Madut ma dan imbagħad il-vaċċinazzjoni li tibqa' għaddejja bl-istess ritmu b'saħħtu li għaddejja bħalissa. Hemmhekk ukoll frott l-għaqal tal-awtoritajiet tas-saħħa li jagħmlu pjani effiċjenti ta' tilqim frott ukoll id-deċiżjonijiet li ħadna li jkollna mhux biss dożi għall-popolazzjoni kollha, immiżjed minn hekk. Dal-pajjiż għandu dożi għal kulħadd u għal daqstant. U iżjed minn hekk u għal daqstant kruċjali li kulħadd jibqa' jipparteċipa fil-proċess ta' vaċċinazzjoni li nsegwu dak li tant tajjeb qed tgħid is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika li nilbsu l-maskla kullimkien li nosservaw id-distanza soċjali, l-iġiene, dal-miżuri jridu jibqgħu hemmhekk sakemm l-awtoritajiet tas-saħħa ma jgħidulniex mod ieħor dejjem nimxu ma' dak illi tgħidilna x-xjenza imma l-istidin ta' restaurants nifhimhom illi bħalissa qed jaħdmu biss b'take away and delivery service l-istess id-diskussjonijiet li kelli mal-awtoritajiet tal-isports f'pajjiżna. Bħalissa l-gvern qegħdin niltaqgħu regolarment anke għaliex qed ninvestu bis-saħħa fi proġetti kbar li se jkunu qegħdin jagħmlu assoċjazzjoni sportivi, l-istess diskussjonijiet li kellna mas-sidien tar-restaurants illi x'qed jgħidulna qed jgħidulna l-aħħar ma kienx għall-gvern li tajtuna dan l-appoġġ tant b'saħħtu f'dawn l-aħħar xhur. U dak l-appoġġ se jibqa' hemmhekk sakemm huwa meħtieġ.
U xi fisser dan l-appoġġ? Illi tajna sosten finanzjarju li tajna fost oħrajn bil-weight supplement f'daw l-aħħar xhur. Taf xi fisser Pablo? Illum Maltin u Għawċin jirreġistraw għax-xogħol. Taf kemm għandna f'pajjiżna? Anqas minn 2000 ruħ. Mill-bidu tal-pandemija sal-lum għandna anqas minn 2000 persuna li qed jirreġistraw għax-xogħol. 10 snin ilu, meta kellna kriżi ekonomika, 10 darbiet iċkemm minn dik tal-lum, kellna 4 darbiet iżjed ċittadini Maltin u Għawċin jirreġistraw għax-xogħol. Dik hija r-realtà biex tara il-mod ta' kif għamilna l-handling ta' din il-pandemija. Imma nifhem ukoll li kulħadd huwa entużjast biex in-negozji tagħna jerġgħu jiftħu anke sabiex ir-rota ekonomika tkun tista' tibqa' mixja l qudiem, nappella l-kawtela iżda se nkunu mbagħad fil-jiem li ġejjin ukoll qed nagħtu il-deċiżjonijiet ta' dak in-negozji li huma u attivitajiet li mistennija jiftħu wara is-26 ta' April. Grazzi, Prim Ministru. Ma xtaqx li nitlef il-kumment ta' Desmond Zamit Marmara li erġajna minna kollegament, però permezz tal-audio biss, allora nittama li Desmond qed jismana u xtaqt il-kummenti tiegħek Desmond propju dwar dak li konna qegħdin insemmu ftit tal-ħinilu, jiġifieri il-ħatra tal-imħalfin u xi fisser dan għal tisħiħ tas-saltna ta' dritt u ġudikatura f'dan il-każ mingħajr intħil politiku. Naħseb li din kienet riforma importanti. L-ewwel qed kien hemm suġġerimenti tal-Kummissjoni Venezja fuq din il-ħaġa. U rridu niftakru wkoll li dawn huma sistemi li wiritnihom mill-indipendenza il-hawn. Jiġifieri dawn mhumiex affarijiet noħoloq il-gvern preżenti imma huma affarijiet li ilhom magħna kemm ilna indipendenti. Naħseb li kienet importanti għax hawnhekk jidħol il-qofol ta' demokrazija dik li semma l-Prim Ministru li jinfatam l-eżekuttiv il-ġudikatura u importanti għas-saltna ta' dritt mhux biss din ir-riforma ma kienet tra diversi riformi oħra li saru bħal pereżempju li għandek il-President u l-Prim Imħallef li issa jiġu eletti żewġ terzi maġġoranza ta' żewġ terzi fil-Parlament. Għandek anki li per eżempju l-Ombudsman issa ir-rwol tiegħu ġie mnaqqax fil-Kostituzzjoni u anki ċertu riformi li saru fejn jidħlu entitajiet awtonomi mill-Gvern. Bħal per eżempju li issaħħet l-FIAU li qabel kienet nieqsa mill-flus u mill-riżorsi li issaħħet it-taqsima kontra ir-reati ekonomiċi tal-Pulizija. Il-korp kollu kemmu tal-Pulizija fejn anki inħatar kummissarju ġdid. U anki il-fatt li l-istituzzjonijiet qegħdin jaħdmu b'mod indipendenti, b'mod effiċjenti. Per eżempju dan l-aħħar rajna anki numru ta' nies li tellaw il-qorti fejn ġew akkużati fost affarijiet oħra, korruzzjoni, ħasil ta' flus u materji oħra. U maħħu kien hemm anke nies prominenti li ġifieri dan juri li l-Pulizija meta tagħmel ix-xogħol tagħha ma qiegħda tħares lejn wiċċ ħadd. Kien hemm ċertu kritika, kien hemm min qal isma' il-Pulizija jdumu ma jagħmlu x-xogħol tagħhom għax l-investigazzjonijiet idumu, imma naħseb punt kruċjali huwa li meta inti tella lil xi ħadd ikollok il-provi li jkunu b'saħħithom. Bħalma semma l-Kummissarju nnifsu fuq dan il-punt. Ma rridux ninsu, per eżempju, dak li seħħ fis-Slovakkja fejn kienu qatlu ġurnalist investigattiv u l-arrufa tiegħu tellaw il-mandat u mbagħad dan ħareġ illiberat għax il-provi ma kinux b'saħħithom. Allura anke hawn naħseb li il-fatt li l-Pulizija qed tieħu l-ħin tagħha biex tagħmel investigazzjonijiet ukoll huwa punt relevanti. Xtaqt nikkonkludi wkoll billi infakkar li saħansitra il-Kummissjoni tal-Kummissjoni Ewropea van der Leyen faħru lill-Gvern preżenti għall-impenn tiegħu favur it-tisjieħ tas-saltna ta' dritt. Naturalment għad baqa' xogħol xisir imma naħseb li l-Gvern miexi fi triq ġusta u qiegħed anke jranġa ħafna l-image ta' pajjiżna fejn qabel forsi konna lajna ħafna kritika immissa naħseb li żgur ħadd ma jista' jikkritika
il-ħidma li qed issir mill-gvern u li jidher li l-gvern huwa kommess biex ikompliha. Grazzi ħafna Desmond tal-intervent tiegħek, Prim Ministru, allura hawnhekk Desmond tagħmel aċċenn għar-ripple effect li qed ikollha dina f'dan l-aspett ir-riforma u tisħiħ fis-saltna ta' dritt. Ekku, iżda iktar minn hekk hawn kontribut validissimu ta' Desmond, imma mbagħad ukoll x'irridu noħolqu bħala institutional framework għal pajjiżna 10 snin oħra, 15-il sena oħra. U dak li qed nagħmlu llum, qed noħolqu l-pedamenti. Mhux għax iċ-ċirkostanzi ġeluna, imma x'konvinti li dik hija triq it-tajba ta' framework istituzzjonali li rridu nibnu għal pajjiżna biex 10 snin oħra, 15-il sena oħra, 20 sena oħra, ma niġux f'qagħda u ngħidu wara erġajna rrepetejna. L-iżbalji għamilna fis-snin 2000, fis-snin 90, fis-snin wara l-2010. Le, dak li qed nagħmlu llum framework robust illi jilqa' kemm jista' jkun għax dan qatt ma jista' jkollok ċertezza assoluta, imma jilqa' ħafna biex żbalji li saru fil-passat nitalmu minnhom u noħolqu il-bidliet illi huma meħtieġa. U ma rridx noqgħod nagħmel paraguni, imma assista ma tagħmilhomx. Għaliex f'kuntest fejn qed nagħmlu bidliet tant robusti, ikollok. Dat nitkellmu prinċipju għawta. Oppożizzjoni, kap tal-oppożizzjoni, anzi mhux oppożizzjoni biss, illi jippromuovi jgħid li jrid jagħti maħfra lil qattiela jew l-allegati qattiela fil-każ tal-mibkija ġurnalista Sinjura Daphne Caruana Galizia. Din hija r-realtà, Pablo, ta' mela aħna għandna proċess, anzi tal-biet pendenti għal maħfriet u min jaf kemm tridu jidħlu żjed maħfriet li noħduhom b'serjetà kbira. Bil-proċess kif għandu jkun, bit-teħid tal-pariri minant il-Kummissarju tal-Pulizija, minant l-Avukat Ġenerali, b'riflessjonijiet serja qabel nagħtu d-deċiżjonijiet, u mbagħad ikollok xi ħadd li jqum filgħodu l-ħadd filgħodu. Mingħajr ma jaf l-affarijiet, jew forsi jaf affarijiet li ma nafuhomx, jew forsi qed jipparteċipa f'xi negozjati li ma nafuhomx. Illi joħroġlok bi statement tant perikolus li jgħid jien jekk inkun Prim Ministru nagħti l-maħfra lill-allegat mandant. U li jippromuovu qed isir ħafna eżerċizzju biex jimbuttaw minn taħt deputati ewlenin tal-oppożizzjoni bil-barka tal-kap tal-oppożizzjoni biex min kien parteċipi jew allegatament parteċipi f'dan ir-reat muqżis makabru jingħata l-maħfra. U dik id-differenza ewlenija bejn gvern illi kien hemm affarijiet li se tagħmilhom aħjar fil-passat imma tgħallem minnhom u llum qiegħed juri bil-provi li huwa forza sewwa għall-oppożizzjoni li qed tipparteċipa f'dawn l-affarijiet tant koroħ. U għalhekk li dal-messaġġ ta' forza sewwa rridu nibqgħu nimbuttawh il-qudiem, iva jien irid Malta mibnija fuq framework istituzzjonali b'saħħtu fejn dan il-pajjiż verament jara li ssir ġustizzja ma' kulħadd bla ma jħares lejn uċuħ dan l-mod kif jimxi stat membru Ewropew li huwa gburi bil-kredenzjali tiegħu, bil-valuri tiegħu li jirriflettu preċiżament dak li tfisser l-Unjoni Ewropea wkoll u hekk inħarsu l-qudiem għal aktar bidliet b'aktar kuraġġ u b'aktar ambizzjoni. Prim Ministru, il-kap tal-Oppożizzjoni qal li min huwa fil-Partit Nazzjonalista jrid jirriabilita ruħu. U dan kien fl-istess ħin illi inti kont qed titkellem dwar l-importanza li nisimgħu in-nies dawk li huma mweġġa u naraw x'għandhom bżonn u nisimgħuhom. Ġifri qed ninnota li anke f'dan l-aspett isu hemm żewġ linji taħsib differenti. Is-supervja tal-oppożizzjoni kontra l-umiltà ta' dan il-gvern. U meta ta' sar dak li qalek tfisser, qed tfisser illi l-oppożizzjoni mhijiex tirrikonoxxi l-iżbalji konsistenti li għamlet f'dawn l-aħħar snin u qed tgħid le, aħna dejjem tajbin konna. Biex niftħulek il-bieb tal-Partit Nazzjonalista, int tittirriabilita ruħek. Flok jirriabilitaw lilhom infushom u jibdlu d-direzzjoni negattiva u distruttiva li qabdu f'dawn l-aħħar snin. Le qed jgħidu aħna tajbin in-nies li żbaljati u jekk in-nies iridu li aħna niftħulhom il-bieb, in-nies iridu jinbidlu. Di wara kollox ta' mhix l-attitudni li qabdu fl-oppożizzjoni, din ilhom biha din l-attitudni sa minn qabel l-2013, bejn l-2008 u l-2013 b'mod partikolari, qabdu din l-attitudni qisu kienu daħlu ngħidlu jiena. Għax nieħ kollha dak iż-żmien, konfront ma' nies, grupp ċkejken ta' nies li qabdu qishom konfront mal-elettorat. U dak il-grupp ta' nies li kienet imexxi dakinhar
illum taraħ quddiemek fil-Parlament, quddiemek u għadhom l-istess nies li reġgħu qed imexxu lill-Partit Nazzjonalista. Però fl-aħħar mill-aħħar x'tagħmel l-Oppożizzjoni taraħi dak huma kwistjonijiet interni tagħha, aħna nibqgħu iffukati fuq kif se mmexxu l-pajjiż il qudiem. U l-ewwel kważi prinċipju huwa li meta jkollok nies bħal Desmond illi jagħtuk parir ġenwin, mhux tgħidlu rehabilita lilek innifsek u mbagħad nitkellmu, bil-kontra min huwa ġenwin tibgħat għalih tara x'qiegħed jinkwetah u tħallih ikun linja gwida lik biex tkompli ttejjeb dak li qiegħed tagħmel fejn hemm bżonn tibdel dak li tkun qiegħed tagħmel, tkun umli biżżejjed illi tagħmelha. U bekk qed inħarsu l qudiem li bda sens tumiltà, subajna fuq il-polz tan-nies, saqajna mal-art nimbuttaw lil dan il-pajjiż il qudiem fiktar riformi, fiktar tkattir tal-ġid. Deħlin f'perjodu iva ngħid li huwa eċitanti għaliex il-post-COVID, il-perjodu ta' wara l-pandemija se jkun fih sfidi, imma huwa wkoll perjodu eċitanti fejn inti se jkollna l-opportunità li l-ekonomija ta' pajjiżna nerġgħu intelquha tiġri l qudiem f'qafas ta' governanza tajba, in-nies kollha madwarna nibqgħu mixin il qudiem, nibqgħu nagħmlu l-ġid u iva nemmen li se jkollna futur li huwa wieħed pożittiv u sabiħ ħafna dan il-pajjiż. Prim Ministru, grazzi ħafna li kont magħna llum ukoll, nirringrazzjak nawgura l-komplement tal-ħadd tajjeb bħalma nawgura sinjuri lilkom il qegħdin isegwuna l-komplement tal-ġurnata tajba. Nsemmilkom.